L-għodwa ta' 2-5 ta' Ġunju sebħet. Sebaħ jum ġdid li fih kellha ssir iċ-ċelebrazzjoni ta' poplu. Poplu li tul l-istorja dejjem qama l-okkażjoni biex iseddaq laqda f'pajjiżu. Sa minn kmieni filgħodu bosta nies irħewla lejn il-Belt Valletta biex jassistu għal ġurament tal-ħatra ta' Joseph Muscat bħala Prim Ministru ta' Malta. Fuq wiċċ in-nies spikka s-sens ta' stennija u ħerqa biex jaraw lil dak li reġgħu fdaw biex imexxi l-pajjiżna. Taħt sema ikħal u f'temp sajfi għall-aħħar, il-Prim Ministru u l-familja tiegħu deru deħlin bil-karozza lejn triq ir-Repubblika. Hekk kif waslet biswit it-Teatru Rjal, il-familja Muscat niżlet biex tkompli t-triq lejn il-Palazz tal-President bil-mixi. Tul it-triq der evidenti s-sens tumiltà li għandu l-Prim Ministru Joseph Muscat li bil-mandat b'saħħtu li kiseb baqa' miftuħ biex isellem u jilqa' lin-nies. Joseph Muscat der seren u kalma l-aħħar meta konxjament jaf li r-responsabbiltà ta' pajjiż sħiħ qiegħda fuq spallejh. Martu is-Sinjura Michelle Muscat ukoll selmet lil dawk preżenti tul it-triq fejn in-nies għalenija bdew jifirħu lill-Prim Ministru. Uliedu Etwalu Solej ukoll deru entużjasti u ġibdu s-simpatija ta' dawk preżenti li rawhom ferħanin se jtiru f'din il-ġurnata storika. Mal-wasla tagħha fi Pjazza San George, il-familja Muscat intlaqet bil-kbir mill-folla preżenti b'nies li kellhom xi ħaġa komuni bejniethom, kollha jxejru l-bajda u l-ħamra dik il-bandiera li tagħmilna pajjiż wieħed. Hawnhekk il-Prim Ministru sab anke l-ħin jersaq viċin lejn numru ta' persuni b'diżabilità li der biċ-ċar kemm huma l-qalbu. Hekk kif daħal fil-palazz huwa intlaqa mill-President ta' Malta l-Eċċellenza tagħha Mary Louise Colero Preca. Il-Prim Ministru u l-President komplew mixin lejn is-sala tal-Ambaxxaturi minn fejn bis-setat mogħtija lilha mill-Kostituzzjoni, il-President mexxiet iċ-ċerimonja tal-ġurament tal-ħatra ta' Joseph Muscat bħala Prim Ministru. Jiena, Joseph Muscat, solennement naħlef li nkun tassew fidili u lejali lejn il-poplu u r-Repubblika ta' Malta u l-Kostituzzjoni tagħha. Hekk Alla jgħinni. Eżatt wara l-ġurament tal-ħatra, fil-preżenza ta' qraba u kollegi tal-familja Muscat, il-Prim Ministru intlaqa minn ċabċib kbir li kompla jżid mas-sens ta' għaqda favur Malta waħda li kien hemm barra l-palazz fi Pjazza San George. Ftit tal-ħin wara xiref mill-gallerija ewlenija tal-Palazz, il-Prim Ministru li flimkien mal-familja tiegħu u d-deputati mexxejja Louis Grech u Chris Cardona selmu lil folla preżenti. Sa dan it-tant wara t-tislima mill-Palazz il-Belt, l-attenzjoni bdiet iddur lejn Pjazza Kastilja fejn finalment kellu jmur il-Prim Ministru. In-nies inġabret minn kmieni anke fi Pjazza Kastilja biex tara li l-Prim Ministru jieħu postu mill-ġdid fit-tmexxija tal-pajjiż kif ukoll biex issegwi dawk il-mumenti fejn bħala Prim Ministru mill-ġdid isellem lill-poplu Malti. U ferm qabel ma l-Prim Ministru wasal bil-mixi mill-Palazz tal-President sa Kastilja, il-pjazza kienet miżawda b'folla euforika li kienet lesta tiċċelebra din ir-rebħa ta' poplu sħiħ. Il-kant ta' ferħ u d-daq ta' ħornijiet ma naqasx. Euforija li komplet tiżdied mal-wasla tal-Prim Ministru fi Pjazza Kastilja. Prim Ministru li flimkien ma' martu u wliedhom telgħu it-taraġġ ta' Kastilja biex imbagħad il-mument memorabbli tal-Prim Ministru u familtu tħares mit-tieqa ta' Kastilja lejn il-folla li laqatu b'ferħ kbir, xhieda ta' kemm il-familja tal-Prim Ministru hija maħbuba fost il-poplu Malti wawċi. Hekk nistgħu ngħidu li din iċ-ċelebrazzjoni ta' pajjiż sħiħ intemmet u mmarkat il-bidu ta' mandat ieħor għall-Prim Ministru li jrid ikompli imexxi lil dan il-pajjiż il qudiem.